Għandna persentaġġ ta' pazjenti jiġu tard bil-poplesija jew ma jindunawx li għandhom poplesija. Ġeneralment biex tara poplesija hija xi ħaġa relattivament sempliċi fejn l-individwu ħabta u sabta jiżviluppa sintomi bħal tibdil fil-wiċċ, jiddendel naħa minnhom tal-wiċċ, nuqqas ta' saħħa fl-idej jew fid-drieħ jew fis-saqaj u ma jistax jitkellem sew. Dr. Malcolm Vella, chairperson tad-Dipartiment tan Newroxjenza fl-Isptar Mater Dei, qal li jinsab imħasseb fuq lat kbir ta' pazjenti li jirrikorru l-isptar tard wisq meta jħossu sintomi ta' poplesija. Qal li kuljum f'Mater Dei ikollhom bejn 3 u 4 każijiet ta' poplesija kuljum u persentaġġ qawwi jiġu tard wisq. Dr. Vella qal li bil-prevenzjoni 9 minn kull 10 każijiet ta' poplesiji jistgħu jiġu evitati b'dieta tajba u kontroll ta' zokkor fid-demm u pressjoni. Il-preskrizzjoni għas-saħħa tal-moħħ mhux waħda diffiċli u komplikata. Wieħed għandu jiekol ikel healthy u bilanċjat, iżomm attività fiżika u regolari u jieħu ħsieb jikkontrolla fatturi bħal zokkor, pressjoni, kolesterol, jevita t-tipib u l-konsum eċċessiv ta' alkohol. Minħabba li n-nies qed jgħixu aktar id-dimensja qed tiżdied. Dr. Vella jinsisti li dan jista' jiddewwem jekk persuna tilqalija. Sa 50% tal-każijiet tad-dimensja jistgħu jiġu evitati u mdewma b'eżerċizzju fiżiku b'mod regolari għaliex inti tkun qed tittejjeb il-funzjoni tal-moħħ u allura tnaqqas miċ-ċans jew tevita ċ-ċans li tabdek id-dimensja. L-4-22 ta' Lulju fil-fwajjer tal-Isptar Mater Dei, l-Assoċjazzjoni tan-Newrologi u Newrokirurgi settella inizjattiva fejn in-nies se jiġu ttestjati għaz-zokkor u l-pressjoni u jingħataw pariri dwar id-dieta. Dr. Vella qal li l-moħħ huwa l-aktar organu importanti għall-ġisem u bi ftit attenzjoni u prevenzjoni persuna tista' tgħix ħajja ferm aktar b'saħħitha.